Persuna assoċjat mill-qrib ma' Yorgen Fenech xtara proprjetà f'Londra b'valur ta' 2.5 miljun euro. Ftit xhur wara li Fenech u dan il-persuna msemmija għamlu l-miljuni minn deal bil-moħbi tal-Enemalta tal-windfarms tal-Montenegro. L-eks direttur tal-Electrogas, Turab Musayev, iffirma kuntratt ta' 2.5 miljun euro għal appartament f'Holland Park Gardens viċin Kensington Palace, deal li sar 6 xhur wara l-ftehim ta' Diċembru tal-2015 li Fenech u Musayev qasmu bejnietom. Dawn id-dettalji deru għall-ewwel darba fis-Sunday Time of Malta li min-naħa tagħhom raw dokumenti li juru li Fenech aġixxa bħala xut waqt il-ftehim tax-xiri tal-propjetà f'Londra. Il-kumpanija ta' Musayev, Ftit, biet l-isma fil-proġett tal-wind farm l-Enemalta għal 10.3 miljun euro, wara li ġimagħtej qabel kienet xtrat dawk l-istess isma għal 2.9 miljun euro. Il-valur tal-proprjetà f'Londra huwa l-istess ammont tal-valur ta' profit li Musayev għamel mid-deal tal-Montenegro u l-Enemalta. Musayev ma wieġibx meta mitlub għal kumment mid-Times. Intant, dokumenti juru li Ftit iddaħlet fil-ftehim tal-Enemalta u l-windfarms fil-Montenegro minn Chengcheng, negozjant Ċiniż li kien involut fid-deal bejn l-Enemalta u Shanghai Electric Power. L-akkwist oriġinali ta' Ftit kien iffinanzjat mill-kumpanija 17 Black ta' Yorgen Fenech, dak iż-żmien Konrad Mizzi kien Ministru tal-Enerġija. Dwar id-deal tal-Montenegro għaddejja inkjesta maġisterjali li bdiet fl-2020 wara rivelazzjonijiet ta' Times of Malta u Reuters.